Aktar minn 60,000 student mill-iskejjel tal-Istat, tal-Knisja u Indipendenti reġgħu lura l-bankijiet tal-iskola għal sena skolastika ġdida. Wara l-btajjel tas-sajf fil-jum tal-Erba' l-iskejjel tal-Istat reġgħu fetħu l-bibien biex laqgħu fihom aktar minn 36,000 student tal-primarja u sekondarja u 6,900 edukatur. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni nnota b'sodisfazzjon li din is-sena skolastika hemm żieda fuq is-sena l-oħra fl-ingaġġ tal-edukaturi. Fil-fatt din is-sena se tara 200 għallim ġdid, 105 kindergarten assistants ġodda u 118 learning support educators. Magħhom 80 class support LSCs fil-kindergarten 1. Min din is-sena bdiet ukoll ir-riforma fil-qasam edukattiv bil-programm My Journey, fejn madwar 60% tal-istudenti tal-Year 9 jibdew jitalmu suġġetti vokazzjonali u applikat. Għal dan il-għan sar investiment ta' 12 miljun euro f'bini ta' 80 state-of-the-art workshop ġdid. Fit-tmiem l-ewwel jum tal-iskola tkellimna mal-istudenti tal-iskola primarja ta' Raħal ġdid. Minkejja li spiċċaw il-btajjel, l-istudenti deru ferħana x'reġul taqgħu ma' sħabhom. Malli xirfu l-barra mill-bib tal-iskola spjegawlna x'għamlu fl-ewwel jum tal-iskola u qalulna li kienu kuntenti li minn din is-sena setu jibdew imorru bit-tracksuit tal-iskola. Nilab mal-ħabib tiegħi, dan penġi, nikteb pereżempju fuq it-teacher, eżatt lista u fuq it-teacher, pereżempju ngħidilha x'kolur favorit tiegħek. L-ewwel għamilna jisa test żgħira. U mbagħad morna nlagħbu barra, għandna l-lunch u mbagħad qrajna ktieb fl-aħħar. I met my friends, I was happy. I was really, really happy with me. Għadna nagħmlu diary, għadna noħorġu l-affarijiet. U konna t-nikdbu. Tajjeb, għamilna naqra crafts u konna t-nitalmu naqra fuq teacher. Il-ġenituri ħadu wkoll ftit tan-nifs li wliedhom reġgħu lura l-iskola. Xogħlu, jew xogħol femni titlaħaq ma' tlieta speċjalment u uniformijiet speċi tiġi tagħmel il-homework ma' tfal u daw l-affarijiet. Ferħ għax it-tifla titgħallem it-tfal iridu jingħaqdu flimkien u jridu jitalmu. It-tifla tidher kuntenta ħafna u jalla jkollha skola kif tixtieqi. Timmissjom naqraw. Jerġa' jibda bir-rotina u ġejjin u sejrin. Imma fl-istess ħin tkun taf li qed jitalmu jieħdu xi ħaġa. Naħseb xi ħaġa tajba. Biex jitalmu iktar aħjar u jitalmu. U jkollhom iktar talim biex anke jikbruna oħra nkunu nistgħu nimxu l-qoddim. Matul il-btajjel il-Ministeru tal-Edukazzjoni kien għaddej b'investiment ma jaqta' xejn f'għexieren ta' skejjel fejn tbajdu 23,000 metru ta' kuruturi u 636 klassi. Tlesta xogħol ta' tisbieħ f'binja ewlenija tal-Iskola Sekondarja taż-Żejtun u bnew klassijiet ġodda fl-Iskola Sekondarja f'Ħaddingli. Sar tisbieħ tal-faċċati tal-iskejjel primarji fil-Belt, fil-Pjeta u l-Fgura, filwaqt li qed jinbena pont ġdid li ser jaqqat il-blokok fl-imkien tal-Iskola Sekondarja fil-Liċew tal-Ħamrun. Fis-stqarrija l-Ministeru għall-Edukazzjoni awgura sena skolastika tajba lil kull edukatur, student u ġenituri. Qal li l-mira hija li jibqa' jkollna sistema edukattiva dejjem aħjar u li tilħaq dejjem aktar tfal u studenti biex ilkoll ikollhom l-aħjar opportunitajiet biex jimmaturaw jitalmu jkunu ċittadini attivi u kuntenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.